1421 student bdew sena akademika ġdida fil-Junior College. Il-popolazzjoni tal-Junior College issa taqbes l-2500. Il-maġġoranza tal-istudenti fil-Junior College jiddependu mis-servizz tal-karozzi tal-linja biex ikunu jistgħu jattendu għal lezzjonijiet. Fl-ewwel ġurnata kien hemm ħafna l-esperjenza u dewmien biex waslu għaliex sal-lum qatt m'hemmx rotot diretti għal-Junior College mill-Arriva. It-talba biex jinħolqu dawn ir-rotot saret f'Marzu li għadda mill-Kunsill tal-Istudenti. Illum irċevejna diversi complaints dwar dewmien fil-ħin ta' trasport, kien hemm studenti li jagħmlu madwar 3 kwarti jew siegħa jistennew u dan kollu mħabba li studenti tal-Junior College m'għandhomx waħda diretta li tgħaddi minn hawnhekk. Allura kollhom joqgħdu jistennew jaqbdu tal-linja mal-oħrajn li ħafna minnhom ikunu jew full up u jridu jgħaddu jdumu jistennew. L-aktar mill-quta huma studenti li jgħodu fin-naħa t'isfel ta' Malta u magħhom hemm ukoll dawk residenti Ħattart. Imma Ħattart fimni dalgħodu apparti li m'għandniex diretta għal Junior College kif konna qabel kelli tlieta. Għamilt 3 kwarti fuq l-istage biex tiġi. Wasal tard hawnhekk kelli nkun hawnhekk fit-8 wasalt fit-8 u nofs. U wisq nibża li meta jibdew il-lecturers. Nasal tard ovvjament u mhux se jdaħlek il-lecturer tkun tard daqshekk.